Il-Ministru għat-Trasport Ian Borch meta fil-jiem li għaddew poġġa fuq il-mejda tal-Kamra pjanti dwar il-proġett tal-bypass tal-Mellieħa kienet ipoġġi dokumenti li fihom iġibu l-isem tal-perit Robert Zerafa bħala l-perit responsabbli mix-xogħlijiet li qed isiru. Iżda minn sħariġ li għamlet il-Gazzetta Il-Mument jirriżulta li l-perit Robert Zerafa m'għandux jaqsam xejn ma' dan il-proġett li fuq pjanti oħra li rajna jirriżulta li hu koordinat minn perit ieħor, il-perit Edric Mikallef. Dan ifisser li xi ħadd uża l-firma tal-perit Robert Zerafa fuq pjanti impoġġija fuq il-mejda tal-Kamra bit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-deputat nazzjonalista Robert Kutajjar. Jekk jirriżulta li l-firma tal-perit Zerafa ġiet fabbrikata, dan jammonta l-reat serju ħafna, aktar u aktar meta finalment ir-responsabilità ta' tweġiba parlamentari hi ta' min jagħtiha f'dan il-każ tal-Ministru Ian Borch. Il-Mument żvelat ukoll li fi żmien l-amministrazzjoni ta' Lorenz Gonzi kemm il-Gvern ċentrali kif ukoll il-Kunsill Lokali li dakinhar kien immexxi minn Robert Kutajjar kellhom pressjonijiet kbar biex jagħmlu tibdiliet fil-policies tal-MEPA bl-iskop li fuq l-art in kwistjoni ikunu jistgħu jittellaw aktar solari. Dakinhar l-art kienet fuq sidien oħrajn. Kien biss fi żmien il-leġislatura li għaddiet immexxija minn Joseph Muscat li saru bidliet fil-policies tal-MEPA b'tali mod li seta' jsir żvilupp massiġġ ta' solari kif fil-fatt sar attwalment. Persuni bħal John Buttigieg u Clayton Bartolo li kienu jservu bħala kunsillieri fi żmien il-Kunsill Lokali immexxi minn Robert Kutajjar kienu wkoll kontra tali bidliet fil-policies tal-MEPA. Iżda la darba saru sindku u viċi sindku rispettivament tal-Kunsill Lokali tal-Mellieħa bidlu femtom u llum saru jiddefendu dan it-tibdil. Net News kellem ma' Robert Kutajjar, id-deputat nazzjonalista Mellieħi li ilu qatih jitkellem dwar dan it-tibdil fil-policy. L-istorja qed tagħti raġun lill-oppożizzjoni il għaliex meta tkellimt jien fil-Parlament u lill-Ministru għal diversi drabi qatlu illi kien impossibbli illi bil-mod kif kienet qed jinbena il-ħajt illi sera biċċa mill-bypass tal-Mellieħa, illum min jgħaddi minn hemmhekk qed jara dan il-ħajt qed jaqa' u allura kellna raġun u l-Ministru prova jinganna wkoll meta qal illi l-pjanti li poġġa fuq il-mejda tal-Kamra kienu jirriflettu 4 karreġġjati u bike lane. Illum l-istorja qed tagħti raġun lill-oppożizzjoni il għaliex il-verità tal-fattija ferm il-bot minn dak li qed nassistu illum. U fakkar kif meta kien sindku tal-Mellieħa, il-Kunsill Lokali kollu kien oġġezzjona għal tibdil fil-policies tal-MEPA u dakinhar fil-Kunsill kien hemm John Buttigieg, illum sindku kif ukoll Clayton Bartolo li llum u membru parlamentari Laburista. Illum għal John Buttigieg u Clayton Bartolo dan kollu sar aċċettabbli.